Waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio, il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna nnota li mhux biss it-turiżmu rreġistra andament pożittiv, iżda wkoll il-konsum li kien naqas sew lejn l-aħħar tal-2012 u li reġa' żdied f'Marzu u April tal-2013. Figuri pubblikati mill-Bank Ċentrali sabu li rata ta' self fost il-familji li marbuta direttament mal-investiment f'proprjetà reġgħet bit-tiżdied wara 3 snin ta' nuqqas kontinwu. Il-Ministru Scicluna sostna li l-Oppożizzjoni qed tkun negattiva li tipprova tagħti l-impressjoni li l-qatt qed jiżdied. Spjega kif meta l-ekonomija tikber, l-ammont ta' nies li jirreġistraw għax-xogħol jikber b'mod inevitabbli għaliex id-dinja tax-xogħol tkun qed tikber, iżda dan ma jfissirx li rata ta' qatt qed tikber. Fil-fatt, il-figuri tal-Eurostat jikkonfermaw li mhux tal-qatt f'Malta mhux qed jiżdied iżda qed jonqos. Il-Ministru Scicluna kkonferma wkoll li l-Gvern diġà beda jimplementa u jwettaq bosta miżuri li ġew ppreżentati fil-Baġit 2014. Qal ukoll li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkun qed iħabbar aktar dettalji dwar miżuri bħal skema tal-iskrepjar tal-karozzi, tar-reġistrazzjoni tal-investiment u tar-revużjoni tal-VAT fuq vetturi. Il-Ministru fakkar li l-Gvern kommess li jiġġenera tkabbir ekonomiku tant bżonn jus fl-ekonomija Maltija u kien b'dan il-mod li tfassal il-budget sewwa sew fil-bidu tal-leġislatura sabiex il-benefiċċju jista' jibda jinħass kemm jista' jkun malajr. Fakkar ukoll li Gvern Laburista kellu dmir li jkisser iċ-ċiklu vizzjuż li kien daħħal il-pajjiż fih il-Partit Nazzjonalista li wassal sabiex Malta tboġġiet f'proċeduri ta' deficit eċċessiv mill-Kummissjoni Ewropea sewwa sew minħabba d-deficit tas-sena 2012. Il-Ministru Scicluna sostna li minħabba f'hekk il-Gvern Laburista fassal budget responsabbli.